Il-każ tal-allegat stupru kien seħħ il-Marfa, iżda bi żball fir-rapport tal-Pulizija ġiet indikata d-Dar San Giuseppe f'Santa Venera bħala l-post fejn seħħ l-allegat stupru. Dan l-iżball tekniku wassal biex l-imħallef Xavier Demicoli mill-ewwel qorti iwaqqa l-akkużi ta' stupru fil-konfront ta' Father Godwin Sherry u dan minkejja li jeżistu provi biżżejjed kontrih. Id-deċiżjoni tal-ewwel qorti ġiet appellata mill-Avukat Ġenerali u l-appell instema' l-4 filgħodu. Il-qorti tal-appell iddeċidiet li Father Godwin Sherry ma jistax jinstab ħati b'akkużi ta' stupru fuq tfal residenti f'Dar San Giuseppe għaliex fuq l-akkużi hemm żball dwar il-post fejn seħħ l-allegat każ ta' stupru. Il-qorti tal-appell qalet li l-Avukat Ġenerali kien missu talab korrezzjoni qabel għall-iżball fuq l-isem tal-post. Għaldaqstant tibqa' valida s-sentenza mogħtija mill-ewwel qorti, jiġifieri li ma jibqgħux jgħoddu l-akkużi ta' stupru fil-konfront ta' Father Godwin Sherry.